Barra d-Dar Ċentrali u fl-istudio Sanet FM saret inizjattiva ta' qoti tad-dem u reġistrazzjoni tal-organi bħala parti mill-55 attività ta' ċelebrazzjoni tal-55 sena mill-kisba tal-indipendenza ta' Malta. Inizjattiva li għaliha attendew ħafna. Tkellem magħna Robert Kutajjar li ħaħsieb l-organizzazzjoni ta' din l-inizjattiva. Sodisfazzjon pratikament fi żħin ta' 3 sigħat biss irnexxielna wkoll illi konna 27 donatur tad-dem illi ġew jagħtu d-dem uħud minnhom għall-ewwel darba allura wkoll huwa fatt pożittiv, però interessanti wkoll li kellna 55 persuna illi ġew hawnhekk fl-istudios ta' Net FM u dawn irreġistraw ukoll l-organi tagħhom propju għal wara mewthom. Bla dubju ta' xejn attività suċċess f'temp ta' 3 sigħat u nofs. Net News tkellem ma' persuna li qabel din l-inizjattiva kien ta' id-dem mid-darba. Dover tiegħi biex nagħti d-dem il-ħadd ieħor. Sissa tajt mid-darba billum nżidu waħda 101. Tkellimna wkoll ma' waħda mill-infermiera preżenti dwar l-importanza tal-qoti tad-dem. Kull darba li persuna jiġi jagħti d-dem, awtomatikament tkun qed tgħin 3 minn nies għaliex minn borża waħda joħorġu laboratorji tagħna 3 prodotti. L-qoti tad-dem sar barra d-Dar Ċentrali fil-waqt li reġistrazzjoni tal-organi saret fl-istudios ta' Net FM fejn dawk li attendew setgħu wkoll jiltaqgħu mal-preżentaturi tal-istazzjon. Dawk kollha li attendew u għenu f'din il-kawża ġusta ngħataw tifkira tal-okkażjoni.